اسمع الطلبة تياي أعطيني وداني طالبك بالنينا وتجيبني منها بالفيدلتا والجستيزيا تياك علمني نعمل الرضا تياك عشان طلعتيا وفيك النتامة عشان تلكنتيا وروحي بالأجهالي تكون داناش مولي عشبتا بنيدم وجوست قديمك أشلاد وعملانية تفاني تحت رجلك فضلان شهدني نمار قال مين يموت عليا روحي تنفنى من جوا قلبي تتنيه جوا فيا علمني نعمل الرضا تياك عشان طلعتيا وفيك النتامة عشان تلكنتيا وروحي بالأجهالي. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor tħallux għalkom titħawwat. Il-paċi miegħek l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum eżis semmija nixtieq inkompli nespandi fuq dak li kont ħallejt l-aħħar darba għax inħoss li hu importanti. Jekk tiftakru kellna magħna personaġġ bibliku importanti li jisimha Ġuditta. Konna qegħdin naraw meta Olifer ordna lill-eżerċitu tiegħu kollu sabiex jinaqdu flimkien ħalli jattakkaw Betulja. Betulja għedna hu il-post fejn kienet tagħmar Ġuditta, fejn kienu jagħmlu wkoll il-poplu Ludi dak iż-żmien. Ġara li Olifer għedna għala il-modijiet kollha li kienu jressqu lejn il-belt ta' Betulja sabiex iġalhom jiċċedu għax imutu bil-ġuħu bil-għaġġ. Rajna li fil-fatt hekk ġara, in-nies ta' Betulja naqsitilhom il-ħażna kollha tal-ilma u l-ikel. Bdiet toqsilhom is-saħħa, ġew f'sitwazzjoni serja. Il-poplu iddeċida li jmur fuq Użija li kien qed imexxi l-belt ta' Betulja u qalulu ma jistax ikun li nkomplu hekk. Ippreferew dawn jaqgħu il-sira, iċedu u jibqgħu ħajjin milli jaraw it-trabi mejta u lil uliedhom u n-nisa tagħhom jieħdu l-aħħar nifs. Użija għamel kompromess magħhom u qalilhom iva nċedu, imma l-ewwel jew nistennew 5 ijiem u naraw x'jiġri. Nafu li hawnhekk semet Ġuditta x'qed jiġri mod speċjali bil-kompromess li għamel Użija, tmur bil-koraġġ kollu quddiem u tgħidlu dawk it-tliet affarijiet importanti li spiċċajna bihom fl-aħħar programm li kellna. Hekk tajjeb eżis semmija llum nerġgħu insemmuhom għax huma 3 punti fundamentali importanti ħafna. L-ewwel nett hija tgħidlu dak li hija skopriet, jiġifieri li it-tiġrib huwa neċessarju. It-tiġrib huwa neċessarju fil-ħajja tagħna. Din inkomplu hekk nispandu fuq llum. It-tieni qaltlu Alla għandu kollox fidejh. Jiġifieri irriedni qiegħda fidejh u mhux fidejn il-bniedem. It-tielet punt kien Ġuditta ndunat li Alla għandu soft spot għal fqar u d-dajfa, speċjalment meta dawn jarfu d-djufija tagħhom. Ekkejja naraw illum iżjed fil-profond dawn it-3 punti, għax huma 3 punti fundamentali għedna, importanti ħafna għal ħajjitna. Mela Ġuditta skopriet li t-tiġrib huwa neċessarju. Din hija xi ħaġa li nsibuha ħafna diffiċli biex nifhmu aħna, forsi jkolli ċans hekk nitkellem iktar fit-tul fuqha il-qudiem. It-tiġrib huwa neċessarju. Għaliex? Għal ħafna raġunijiet tgħidilna l-Iskrittura. Bażikament huwa neċessarju però għaliex aħna nies ta' rasibsa. Aħna qisna tfal bla dixxiplina. Allura Alla jrid jiddixxiplinana, irrid jedukana. Jien naħseb jekk tifel joqgħod imqareb fil-klassi, it-teacher tagħmel minn kollox biex tiddixxiplinah. X'inhi l-edukazzjoni? Hija dixxiplina. U għalhekk Alla jibatilna t-tiġrib ħalli huwa jiddixxiplinana, ħalli huwa jedukana, ħalli huwa irrattab din ir-ras qibsa tagħna kultant. Għalhekk it-tiġrib huwa sinjal ukoll tal-imħabba ta' Alla. Jien illum nixtieq nitkellem iżjed fuq iż-żewġ punti l-oħra
Barra li Ġuditta skoprit li t-tiġrib hu neċessarju għal ħajja tagħna, hija skoprit ukoll li Alla għandu kollox fidejh, jiġifieri rriedni qiegħda fidejh, mhux fidejk u fidejja. L-istorja tal-ħajja tiegħi u tiegħek mhix qiegħda fidejna, imma qiegħda fidejn xi ħadd ieħor, xi ħadd li hu kapaċissimu. Importanti li dan il-ħin kollu niftakru fil-ħajja tiegħi. Għax jekk jien naħseb li jien qed immexxi l-ħajja tiegħi, jekk jien naħseb li qed immexxi l-istorja tal-familja tiegħi, allura se nitkisser għal xejn b'xejn. Irriedni mhijiex fidejja, imma rriedni qiegħda fidejn xi ħadd ieħor u dan ix-xi ħadd ieħor huwa xi ħadd li lili iħobbni ħafna. Jien se nuża eżempju stupidu, però huwa ċar. Nagħtu każ meta nispiċċa minn dan il-programm, tiġi waħda fuqi u tgħidli sister għandi bżonn ta' pjaċir. Mela għaliex għandek bżonn ngħidilha? Tgħidli ara jiena imbagħad bl-asma, tafu x'inhi asma u veru, ma tistax tieħu nifs, ħaġa tremenda. Nagħtu każ tgħidli ara milli daqsxejn ta' pjaċir għandi bżonn nixtri l-mediċina, però m'għandix l-10 kemm tiswa l-mediċina fuqi, jimporta tistifhom li daqsxejn. Imbagħad għadha inti jomlok għax inkella sakemm immur għalihom l-ispiżerija tilħaq tagħlaq. Ekku dan huwa eżempju stupidu. Mela hemm mara li tbagħti minn xi ħaġa għandha bżonn 10 euros, jiena nsellifhomla jew inti jomla. Imma nagħtu każ li jiena għandi 10 euros u jiena dawn l-10 euros ma ntihomlix. Li tfisser li din il-mara se tagħmel lejl sħiħ ma torqodx minuta. Ma tafx se taqbad tagħmel. Ekku dan huwa l-eżempju. Jekk nagħmel hekk, x'inkun jien? Inkun verament kattiva hux, inkun bniedma mill-ar. Fimtu eżis semmija, l-eżempju huwa sempliċi u veru. Issa ejja dan l-eżempju napplikawh fuq Alla. Jekk Alla li jista' kollox, li għandu rriedni fidejh kifet, li bħalissa mhux qiegħed jagħtini dak li jien għandi bżonn sabiex jiena ngħix ferħana, x'Alla jkun dan? Jekk Alla bħalissa li mhux qiegħed jagħtini dak kollu li jien għandi bżonn biex issa nkun ferħana għax jien issa qiegħda ngħix, mhux meta mmut, mhux meta mmur il-ġenna biss nixtieq nkun ferħana. Jien jimpurtani li anki issa ngħix ferħana għax issa qiegħda ngħix. Jekk Alla lili ma jagħtinix dak kollu li jien għandi bżonn sabiex inkun ferħana, nerġa' ngħid, allura Alla ma jkunx Alla. Għalhekk waħda mill-aktar affarijiet li dejjem timpressjonani meta nismaħħa u li rġajt smajta milux, li meta għandi problema, mart, jew kwalunkwa niket ieħor, jiġifieri Alla nsini, Alla ma jħobbnix. Isimgħu x'kien jgħid San George Preka fundatur tal-mużew, meta kienu jsaqsuh, x'qiegħed jagħmel Alla bħalissa? Taf x'kien jgħidilhom? Alla bħalissa? Alla bħalissa qiegħed iħobb. Araw kemm stupenda. Alla mimli mħabba bħalissa qiegħed iħobb. U frott ta' din l-imħabba hija dan il-mument issa. Frott ta' din l-imħabba huwa li bħalissa f'dan il-mument jiena qiegħda hawn inkellimkom u intom qegħdin fejn qegħdin forsi bidbatija kbira qed tisimgħuni. Tali mod li l-aktar ħaġa importanti għalikom hi li bħalissa tisimgħuni. U bħalissa l-iktar ħaġa importanti għalija hi li noqgħod hawnhekk quddiem dan il-mikrofon ġa Radio Marija u noqgħod inkellimkom. U dan kollu huwa frott tal-imħabba ta' Alla. U allura jiena u int ma jonqosna xejn. U allura jien u int għandna dak kollu li aħna għandna bżonn sabiex inkunu ferħana. Għax kieku Alla ma jkunx Alla. Għalhekk id-gergir huwa serju eżis semmija, għax id-gergir huwa dawwa. Wieħed jista' jidaj billi jgħidħaq u jsemmi l-isem tal-Madonna jew l-isem ta' Alla. Ma meta jiena ngerger, għax hawn wisq taraċ, għax isħana, għax dallu ġieħ ma nifilħux, għax it-tisjir ma ġiniex tajjeb, għaliex jaġlu meta jkantaw, għaliex it-tfal ma jobdunix. Meta jiena nibda ngerger, kull gergira hija dawwa profonda, għax inkun qed ngħid bħalissa Alla mhux qiegħed iħobb, li Alla ma għamilx l-affarijiet sewwa. Għax kieku għamel l-affarijiet sewwa, Alla ma kienx jagħmilhom hekk. Hija ħaġa li Alla jsiba bitqila biex jifhimha din ta' tgergir.
hija xi ħaġa hija uħti li anka Ġesu Kristu ma femiex. Infatti kull meta jiltaqa' mal-apostli wara li qam mill-imwiet jgħidilhom: għaliex qegħdin tibku? Għaliex dan idwejjaq? Hija xi ħaġa li jsiba diffiċli ħafna biex jifhimha Ġesu Kristu. Ekku jgħidilna: x'istajt għamilt u m'għamiltulekx oħti? X'istajt għamilt miegħek u ma għamiltulekx? Għejdli inti, x'istajt għamilt u ma għamiltulekx? Għax jien għamil dak kollu li stajt nagħmel għalik. Dan ma tarax, inti ma tindunax, inti taħseb li inti tifhem aktar minni x'inhu l-aħjar għalik, imma jiena naf x'inhu l-aħjar għalik u għalhekk qed intik dik is-sitwazzjoni li minn xi daqqiet ma jkunx faċli għax ikunu sitwazzjonijiet orribli tafux. Pereżempju jien naf koppja li xtaqu li jkollhom it-tfal u ma setawx. Però wara ħafna l-mulej tom tarbija, imma x'jiġri, wara 7 xhur it-tabib qalilhom ewkimja, kanser fid-dem. Immaġinaw daqsxejn ħuti, hija serja, ekku li taraf li Alla għandu rridni kollha fidejh. Għalfejn Alla l-ewwel qalilna biex ninfetħu għall-ħajja ma stajniex qed tgħidli din il-koppja. Qalilna biex nirriskjaw fih. Issa li jien għandi 44 sena, ir-raġel tiegħi għandu 45, ġiet tarbija fid-dinja ferħanin, kuntenti, ekku li l-mulej sema t-talba tagħna, li l-mulej kellu ħnina minna u wara 7 xhur lewkimja. Ekku għaliex ċertu mument hija uħti trid taqbes il-loġika tal-moħħ tiegħek. Il-laboratorju ta' moħħna ma jistax jifhem l-Alla. Jiena dejjem jimpressjonani Ġesu Kristu bil-kuruna tax-xewk, li mhux ħaġa jekk sentimentalità ara miskin kemm qiegħed ibati, imma li jasal mument fil-ħajja tiegħek fejn ix-xewk bil-fors irid jidħol ġewwa moħħok, fejn inti trid taqbes il-loġika ġifieri tal-moħħ tiegħek, fejn inti trid tidħol fl-assurd, fejn ma tifhem xejn. Ekku hija ħaġa tremenda. Imma inti trid tażel, jew tidħol hemmhekk bil-fidi anke jekk ma tifhimx, anke jekk jidhirlek li hija assurda din id-disgrazzja, din il-marda u hija assurda fiha nfisha din it-tbatija, jew inti ma tidħolx. Jew inkella inti temmen li Alla għandu rridni kollha fideh, li Alla qiegħed ukoll wara dik it-traċedja enormi. Jew inti ma tidħolx, tibqa' tirraġuna b'moħħok. X'inhija l-konvinzjoni tiegħi? X'inhija l-esperjenza tiegħi? X'inhija l-esperjenza tagħkom eżis semmija? L-esperjenza tiegħi hi li meta jiena dħalt fir-rieda t'Alla sibt il-ġenna. Meta jiena ma dħaltx fir-rieda t'Alla sibt l-infern dejjem. Din hija l-esperjenza tiegħi. Naħseb li hija l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minnkom ukoll. Kull meta jiena milt ir-rieda t'Alla anki jekk kienet bluwa stubita, jien minn hawn fl-art sibt il-ġenna. Ġesu Kristu fil-fatt daħal fir-rieda t'Alla. Fuq is-salib ma femx, imma daħal u ma kienitx ir-rieda t'Alla ħafifa tafux. Aħna naħsbu ngħidu, imma dak kien Ġesu Kristu, dak kien Alla. Le, Ġesu Kristu bħala bniedem id-divinità tiegħu kienet mottija. U daħal hemmhekk fit-tbatija mingħajr ma fehem xejn. U min jaf ix-xitan x'festa għamillu, min jaf kemm ix-xitan prova jdaħħallu id-dubju. Imma Ġesu Kristu qal le, Alla lili jħobbni, Alla lili mhux se jitradini, mhux se jqarraq bija. Daħal hemmhekk dan Ġesu Kristu fil-mewt u n-nifs beda ħireġ u n-nifs beda jispiċċa. U x-xitan qallu, proset, għax fdajt falla, ara fej spiċċajt, imsallab, imwarrab, ħatmut, mhux gur se joqgħod jqajmek Alla. U Ġesu Kristu baqa' jittama f'missieru, u missieru ma qarraqx bih, qajmu mill-mewt. Kristu tagħna eżis semmija huwa ħaj. Ejjew issa nifqu ftit nagħmlu silta mużikali verament sabiħa. M'hemm ħadd bħalek mulej. Hekk nisimgħuha. There is none like you.
Namlu attenzjoni jekk għal-klim sabiħ li fija. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I can search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I can search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river so wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. None like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Oh, Lord, I can search for all eternity long and find there is none. No, not one. there is none. Oh Lord, There is none like you. Ekku, jasal moment fil-ħajja tagħkom u tiegħi eżis semmija fejn irridu nidħlu bil-fors fl-assurd. Ħafna sfortunatament qatt ma jidħlu u allura jibqgħu infantili fil-ħajja spiritwali. Tiltaqa' ma' persuni ta' 60 sena u iktar li huma infantili jaġixxu bħat-tfal, jibku bħat-tfal, kollox bħat-tfal, qatt ma kibru. Għaliex? Għax ċertu mument Alla ridhom jidħlu fl-assurd u ma ċċettawx, ma daħlux. Mela eżis semmija ekku importanti. X'inhi l-konvinzjoni li trid iżżomm il-ħin kollu f'moħħok? Li Alla għandu irriedni fideh, li Alla jaf x'qiegħed jagħmel, li Alla mhuwiex kattiv, Alla mhuwiex mostru, assolutament. Alla mhuwiex mostru. Allura meta tidħol hemmhekk fit-tbatija għalkemm inti m'intix tifhimha, imma kun żgura li hemmhekk ukoll iva qed tiġi murija l-imħabba ta' Alla lejk. It-tielet ħaġa li femet Ġuditta hija li Alla għandu soft spot edna għall-fqar u għad-dgħajfa, speċjalment meta dawn jarfu id-djufija tagħhom. Ma nafx donnu Alla jitħassar lid-dgħajfin, għandu qalbu ta' zokkor u għalhekk malajr jiċċaqlaq. Wara kollox ngħiduha kif inhi, huma d-dgħajfa biss li jagħtuh ċans lil Alla ikun Alla. Jagħtuh ċans lil Alla jiġifieri jagħmel l-impossibbli. Alla huwa dak li jagħmel l-impossibbli. Huma d-dgħajfa biss li jħalluh jagħmel l-impossibbli. Din kienet il-makakkerija tal-qaddisin. Insibu din il-frażi, kunu sempliċi bħal ħamiem u makakki bħal sriep. Iva dawn il-qaddisin indunaw li Alla jinġibet mill-fqar u mid-dgħajfa u allura ħadu fidejhom id-djufija tagħhom. Indunaw li Alla għandu simpatija lejlumli u dawk li qegħdin fl-aħħar post u allura dawn fiċċew l-aħħar post.
u mandunaw li Alla joxa jagħmel l-impossibbli, jieħu pjaċir juri l-qawwa tiegħu. Allura qalu, ħanħalluh jagħmel l-impossibbli, ħanħalluh juri l-qawwa tiegħu. Indunaw li Alla hu tip b'saħħtu li jieħu pjaċir jiddefendi iż-żgħar, isu bħal Robin Hood iħobb jiddefendi lil min dajjef, lil min hu fqir, lil min hu ċkejken, jieħu pjaċir iva Alla. Int qed ittieħ dan il-pjaċir, qed ħallih jagħmel l-impossibbli miegħek. Eżempju tipiku bħalma tafu hija Ġuditta. Eżempju tipiku wkoll hija Omna Marija. Marija ndunat bit-trikk u ma għamlitx bħalma nagħmlu aħna. Aħna nippruvaw nagħmlu affarijiet kbar. Marija qaltlu, għamilhom in Ġesu l-affarijiet kbar. Ħallit lilu jagħmel l-affarijiet kbar fiċ-ċokon tagħha. Marija anke l-ġuf tagħha kien vojt u ħallit lil Alla jimlijula hu. Ma pruvax timlih l-ġuf tagħha, ħallit lil Alla jimlijula. U Alla tant imlijula tajjeb li saħansitra wellet lill-libnu ġewwa fih. Iva wellet lill-libnu stess. Għalhekk eżis semmija, ejjew aħna wkoll nażlu li nibqgħu żgħar. Id-ġufija tagħna hija l-isbaħ ħaġa li aħna għandna. Palma jedrabi oħra. Din hija l-antidot biex ngħidlek għal biża li ħafna drabi taħkimna. Ħafna minna jħassra ngħixu l-ħajja tagħna ipparalizzati mill-biża, biża tal-għada għax ma nafux se jiġri għada, biża tad-diffikultajiet li jinqalgħu, biża għaliex id-dar hemm ommi li weħeda, ekku ngħixu bil-biża. Biża li mhux se jirnexxieli ngħix il-ħajja ta' miż-żewġa, jew mhux se nrabbi lill-uliedi sew, biża fuq se jgħidu l-oħrajn ukoll. Ngħixu l-ħajja mimlijin biża. Il-biża l-ewwel nett hu sentiment normali, kulħadd jibża, min ma jibżax mhux normali fil-fatt. Is-sentiment tal-biża se jibqa'. Alla lilna qatt mu se jagħmilna eroj, supereroj. Alla lilna se jħallina hekk, b'din id-djufija, b'din il-biża. Però eżis semmija, sabiex ma nħallux din il-biża tipparalizzana hemm rimedju. X'inhu? Fiduċja f'Alla imħalta b'umiltà sinċira. Din hija biex ngħidlek il-minestra li aħna rridu nieklu il-ħin kollu. Fiduċja f'Alla imħalta b'umiltà sinċira. Fiduċja f'Alla, jiġifieri inħares il fuq għax Alla għandu kollox fideh. U umiltà sinċira, jiġifieri ninduna li jiena mjiena xejn, la darba jiena mjiena xejn, ħaniġbed lil Alla lejja. Jekk tmorru taqraw Salm 131 ifisser dak kollu li jgħid. Salm ieħor jgħid faħru l-mulej għax huwa jerfa' l-fqajrin, jerfa' ċkejknin. Allura tajjeb li aħna ma nitolbux lil Alla sabiex jagħmilna għonja, ma nitolbux lil Alla sabiex jagħmilna kbar, għax hekk jagħmilna kbar u mbagħad ma jkunx jista' jerfana. Għalhekk tajjeb li narfu li veru xi minn daqqiet il-problemi huma kbar u mhux talli huma kbar talli donnhom dejjem jiżdiedu, huwa veru li apparentement il-ħażin u iktar qawwi, imma l-ħażin apparentament ta' jirbaħ. Għaliex apparentement? Għaliex Alla jeżisti, għax l-eskatoloġija teżisti. Iva inti handikappat, marit, għandek problema qed ittaqlek, għandek raġun. Imma l-unika ħaġa li nista' ngħidlek hi li l-ġenna teżisti, il-ġenna teżisti. Importanti li nifhmu li l-eskatoloġija teżisti. Aħna maħluqin għandna ħal-oħra eżis semmija. Għalhekk apparentement il-ħażin jitrionfa, għax jitrionfa f'din id-dinja, imma il-ġenna teżisti. Aħna sejrin il-ġenna. Huwa veru li l-edewwa donnom dejjem jikbru u jaqtawna qalbna, imma x'inhi l-imma? L-imma hija dak li taj Ġuditta. Wara r-rebħa li rnexxiela tagħmel għax din il-mara bil-qawwa tat-talb u s-sawm irnexxiela teħles il-lut billi qatet barra ras Oliferne. Kien waqt li deret fl-aqwa tagħha il-qawwa ta' Alla. Tajjeb li taqraw l-istorja kollha jiferm sabiħa għax il-ħin tiegħi huwa limitat. Jekk immorru kapitlu 15 vers 13 insibu l-imma hija din nisimgħuha.
Għanja ġdida jiena nanni lill-Alla tiegħi. Mulej, int kbir u glorjuż, qawwietek tal-għaġeb. Lilek ma jelbek ħadd. Ekku din hija l-unika ħaġa li hemm bżonn li nonqoxha fuq tablotti ġewwa qalbi. Lilek mulej ma jelbek ħadd. Anke meta jiena ma nifhem xejn, jiena naf li lilek ma jelbek ħadd. Li inti qawwi biżżejjed, li inti b'saħħtek ħafna, u allura jiena għandi moħħi mistrieħ għax naf li inti żgur m'intix se tiddisappuntani, mhux se tqarraq bija, jien naf mulej. Sabiex dan però ma jsirx diskors biss, hemm bżonn ta' xi ħaġa waħda eżiż semmija. Hemm bżonn li jiena jkolli dan il-kuntatt mal-mulej. Hemm bżonn li jiena jkolli din il-familjarità mal-mulej. Hemm bżonn li jien il-mulej inkun skoprejtu bħala xi ħadd ħaj fil-ħajja tiegħi. Nixtieq insaqsi lilkom minn fostkom Ġesu Kristu huwa xi ħadd. Nixtieq insaqsiha bis-serjetà għax għandi ħafna dubji fuq xi wħud minnkom. Xi wħud minnkom Ġesu mhuwiex xi ħadd, huwa xi ħadd fis-sens li smajtu fuqu ħafna drabi. Imma nixtieq inkun naf hekk min fostkom Ġesu Kristu huwa xi ħadd veru, xi ħadd importanti. Huwa persuna għalik. Mingħajr din il-familjarità ma' dan Ġesu Kristu, biex familjarità fuq livell ta' sentiment tafux li jiena nħossu oqgħdu attenti, jien ma nħoss xejn, imma jiena konvinta li Alla jeżisti. Hija kwistjoni ta' xi ħaġa iktar profonda minn sentiment. Ekku, tkun taf li Ġesu Kristu qiegħed hemm, qiegħed miegħek. Ekku li jkollok dan id-dialogu fuq livell ta' spiritu, mhux fuq livell ta' sentiment. Li taf li qiegħed hemm, li huwa qiegħed imexxi l-ħajja tiegħek, li huwa jħobbok, li huwa jistmak. Ekku, dan huwa dak li skoprit Ġuditta. Jien dejjem ngħid Ġuditta x'għamlet. Ġuditta telet fuq il-bejt. Ekku l-expression li nħobb nuża jien. Xi ġifieri telet fuq il-bejt? Għax meta titla' fuq il-bejt tinduna b'xi ħaġa stupenda. Tinduna li meta tara l-affarijiet minn fuq, l-affarijiet jidhru iktar ċari. Ekku, hija l-istess in-nisrani huwa dak li jrid jitla' fuq il-bejt. Ġifieri tibda tħares bl-għajnejn talla ħalli tinduna b'xi ħaġa stupenda. Ġuditta telet fuq il-bejt undunat dawn it-tlet affarijiet, nirrepetihom qabel nagħlaq għar-riflessjoni tagħkom. L-ewwel, it-tiġrib huwa bżonjuż. It-tieni Alla għandu rriedni f'idejh, it-tielet Alla għandu soft spot għad-dajfin. Għalhekk ejjew ma nippanikjawx meta jidher it-tiġrib fil-ħajja tagħna. Ejjew inħallu l-affarijiet f'idejh, tibżawx qegħdin f'idejn tajba u ejjew nibqgħu żgħar għax hemmhekk aħna se niltaqgħu ma' Ġesu Kristu. Nissuġġerilek li tagħmel ftit talb ta' intimità miegħu u tgħidlu Ġesu Kristu jkollok nina minni, kellimni għax ma jistax ikun li nkompli hekk. Eżis semmija. Ġesu Kristu iħobbkom ħafna. Nittama li Ġuditta issir kelma vera fil-ħajja tagħkom u tgħinkom ħalli tkunu tistgħu tassew tiskopru lil Ġesu Kristu fil-ħajja tagħkom. Jiena insellem lilek li segwejt dan il-programm. Il-paċi miegħek. Mulej isma' talba tiegħi, għatini widen nitolbok bil-ħnina. Weġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax int Alla tiegħek. U fik nittama. Għax int il-kien tiegħek. U ruħi bil-għaċ